Fir-rapport tiegħu dwar encroachments qabel l-elezzjoni ġenerali, l-Awditur Ġenerali għamilha ċara li l-eks Ministru Jason Azzopardi indaħal f'każ fuq garax f'Santa Luċija u ma kellux jagħmel hekk. Iżda meta mistoqsi dwar din id-dikjarazzjoni b'saħħitha tal-Awditur, il-kap tal-Oppożizzjoni ma qal xejn. Aċċettabbli għalik li Jason Azzopardi ta' garax lill-kostitwenti tiegħu mid-Dipartiment tal-Artijiet? Inti bis-serjetà tajt. Jirriżulta li għal dan il-garax kien hemm 4 persuni interessati. L-intervent ta' Azzopardi serva biex ħadu dak li ddikjara l-interess l-aħħar. Iżda lanqas id-deputat Francis Zamid Dimek ma jdejqu każ hekk. Aċċettabbli għalik li Jason Azzopardi ta' garax lill-kostitwenti tiegħu mid-Dipartiment tal-Artijiet indaħal sa ngħidu hekk? Serjetà tistaqsini. Il-kap nazzjonalista u Francis Zamid Dimek ma kinux l-uniċi li ddefendew lil Azzopardi. Tur ġenerali għalli mhux aċċettabbli għalik. Rasew il-rapport tal-awditur tkun taf. Naħseb l-Awditur Ġenerali tkellem ċar fuq dan. Oħrajn għażlu li ma jwiġbux il-mistoqsijiet tagħna. M'għandix kommenti. Dak kien garax b'encroachment. Encroachment fisser. Aċċettabbli għalik li Jason Azzopardi intervjena u ta' garax lill-kostitwenti tiegħu f'Santa Luċija? Ma qrajtx ir-rapport. Staqsejna wkoll lil Tony Abela li kien dieħel biex jieħu l-ġurament bħala deputat fil-grupp parlamentari ta' Busuttil. L-Awditur Ġenerali wkoll qal li mhux aċċettabbli. Aħħar jumejn moħħi fil-by election kien jiena. Thank you.